Il-Qorti tal-Appell li konfermat li l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi kien gideb fil-konfront tad-deputat laburista Carmelo Abela meta f'April tal-2021 implikaħ f'assoċjazzjoni kriminali involuta fil-hold-up tal-HSBC 15-il sen ilu. F'Settembru tas-sena l-oħra Azzopardi nstab ħati ta' malafama fl-ewwel qorti u kundannat iħallas lil Abela somma ta' 7,000 euro bħala danni. Il-qorti dakinhar sabet li ma kienx minnu dak li allega Azzopardi fuq Abela, jiġifieri li meta dan kien impjegat tal-istess bank daħal f'kompliċità f'waħda mill-akbar serqiet li ġew ippjanati f'pajjiżna u ġie mwiet is-somma ta' 300,000 euro għal semu. Wara din is-sentenza Azzopardi appella u l-erba' filgħodu l-Qorti tal-Appell ippreseduta minn imħallef ikkonfermat dik is-sentenza. Qed issa Carmelo Abela, attenti għax għatem l-appell pendenti, attenti ftit. Meta issa jinqata l-appell nitkellmu ftit aħjar. Il-Qorti tal-Appell fil-fatt ikkonkludiet li ma sabet xejn ta' sustanza x'tiċċensura fil-konsiderazzjonijiet li għamlet l-ewwel qorti u ddeskriviet is-sentenza tagħha bħala ferm dettaljata u mirquma. Għaldaqstant ċaħdet kull ilment fl-appell ta' Azzopardi u konfermat b'mod sħiħ li l-eks deputat nazzjonalista kien gideb u ordnatlu wkoll iħallas l-ispejjeż kollha tal-proċeduri fiż-żewġ istanzi. F'kumment ma' One News Carmelo Abela esprima s-sodisfazzjon tiegħu għad-deċiżjoni avolja qatt ma kellu dubju li dak li ħareġ bih l-Avukat tal-Aqda Repubblika ma kellux nitfa' verità fih. Għadni nemmen fil-ġustizzja dan kien il-kumment li għaddejt fil-Parlament wara l-ewwel sentenza fit-30 ta' Settembru li għadda fejn kont ħadd l-opportunità biex nitkellem fil-Parlament dwar dan is-suġġett. U iva anke llum għadni nemmen fil-ġustizzja minħabba li issa l-qorti preseduta minn imħallef ukoll ikkonfermat l-ewwel sentenza li tat il-Qorti tal-Maġistrati fit-30 ta' Settembru. Naturalment, l-appell tiegħi dejjem jibqa' li m'għandniex nikdbu fuq xulxin sempliċement għax ġej minn partiti differenti. Din kienet okkażjoni oħra f'sensiela fejn Azzopardi inqabad jivvinta minn żniedu, sempliċiment biex jattakka l-ħidma favur il-ġid tal-poplu Malti u Awċi, inkluż b'numru ta' talbiet tal-inkjesti fil-konfront ta' Ministri tal-Gvern matul il-vaganzi tal-miliet. Naturalment napprezza ħafna anke l-kummenti tan-nies li batuli ċempluli u nirringrazzjahom tas-sapport u l-għajnuna tagħhom. Nħarsu l-qudiem, finalment aħna bħala issa partit fil-Gvern nkomplu immexxu l-qudiem dal-pajjiż, ħalli mbagħad meta jiġi il-mument tal-għażla in-nies jiġbru da kollu flimkien u jaraw min verament għandu l-interessi tal-pajjiż l-ewwel qabel kollox.